Good morning, Customer Care, San Vinċenz de Paul. Mela, lejdi daqsxejn is-sala, sinjura, u isem ir-resident. Għalli ċekjalek meta ndi available, għalli provalek Thursday afternoon, ta' B'telefonata fl-uffiċini tal-Customer Care ta' San Vinċenz de Paul jibda l-proċess biex il-qraba tal-anzjani fir-residenza ikunu jistgħu iżuruhom, kif mit-Tnejn reġgħu bdew iż-żjarat fid-djar tal-anzjani. Dejjem qed jingħata tal-parir biex min ikollu appuntament jasal kwarta qabel ħalli jżomm mal-ħin skedat. Kull persuna li jingħata l-appuntament ikollha spazju għal parkeġġ riservat fejn imbagħad jibda l-proċess ta' reġistrazzjoni. Importanti li n-nies iġibu l-ID card magħhom ta' kull persuna li hija ibbukjata għal dan l-appuntament, nikkonfermaw minn hawnhekk waqt ir-registration jingħata pass tajjeb. Wara imorru fl-erja fejn tiġi ċċekkjata t-temperatura u jiġu mistoqsijiet xi affarijiet rigward saħħa tagħhom u mbagħad ikun hemm ix-shuttle service għal point ta' fejn l-anzjani. Fl-ewwel jum ta' żjarat mill-ġdid spikkat l-emozzjoni tal-qraba li wara xarejn u nofs reġgħu raw lil dawk l-aktar eżies għalihom, anki jekk f'normalità ġdida minn wara l-ħġieġ. Il-maġġoranza tal-qraba qegħdin joħorġu minn fejn l-eżis tagħhom bidmuħ f'għajnejhom għax tant qed ikunu emozzjonati l-fatt li wara xarejn u nofs reġgħu raw lill-eżis tagħhom għall-ewwel darba. Fost dawn kien hemm Emanuel Cortis, ir-raġel ta' Dolores. Veġejn tagħha aħjar kieku, ma hekk. Emanuel u Dolores ilhom miżżewġin 60 sena u qatt ma qagħdu ġurnata tal-bogħod minn xulxin. Kellu jkun il-coronavirus li ċaħħadhom milli jkunu qrib xulxin għal aktar minn xarejn. Ma nistax nimmaġina li nibqa' ma narajiex. Bintu Manġel tirrakkonta kemm ħasset in-nuqqas ta' omma fl-aħħar xarejn u kemm issa hija kuntenta li tista' terġa' tibda żżura. Konnilna ħafna ma narawha, konna kif inhi, konna din narawha fuq il-tablet u hekk, imma aħjar taraw fil-viċin. Irrikonoxxiet li żjarat ma kinux qed isiru għal ġid ta' dawk l-aktar vulnerabbli, imma stqarret li l-firda hija kifra wisq. Qalet li speċi jien rrid immiskom speċi taf kif irid naqkom. Naqra heartbreaking nara jien, imma aħjar bixxejn. Kull min jixtieq jagħmel appuntament għal żjara f'San Vinċenz jista' jċempel fuq in-numru 22912373 mit-tnejn sal-ħadd bejn it-8 ta' filgħodu u s-6:30 ta' filgħaxija. I'm going to miss you. Anka jien, I'm going to miss you a lot. Bye. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.